L-oppożizzjoni għandha l-ardir u l-wiċċ li tikkritika l-Ministru għall-Finanzi talli qal li ħadd m'għandu jiżgiċċa u jħallas it-taxxa. Hekk beda l-editorjal tal-ħarġa tal-ġimgħa ta' The Malta Independent. Bit-titlu Tax Collection and PN Populism, l-editur tal-Independent innota l-attakk li qed tagħmel l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fuq il-Ministru Clyde Caruana wara l-inqabad li David Take ma ħallas rib il-1,000,000 VAT u l-kap Bernard Grech ma kienx ħallas eluf ta' euro f'taxxi dovuti fuq medda twila ta' żmien u ħallas biss wara li qal li se joħroġ għall-kap nazzjonalista. L-editur innota li l-argument tal-Partit Nazzjonalista huwa patetiku u żmien kien ħażin. Dan b'referenza li l-attakk mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista sar fl-istess żmien li ħarġet is-saga ta' Take. Fl-editorjal ġie rimarkat li flok l-Oppożizzjoni naqdet mal-Gvern u appellat biex kulħadd iħallas it-taxxi dovuti ħadet it-triq populista. Il-Gvern introduċa ruxmata miżuri ta' għajnuna fosthom id-differiment tat-taxxa, imma it-taxxa xi darba trid titħallas u l-ħlas tat-taxxa ma jistax jibqa' jiġi pospost tal-eternità. Intqal fl-editorjal li fih l-Oppożizzjoni ingħatat ċamata talli mhux tkun vuċi waħda mal-Gvern fuq hekk. Fost l-ewlenin li attakkaw wara d-diskors ta' Clyde Caruana fil-Parlament biex kulħadd iħallas dak dovut kien hemm id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li nqabad li ma kienx iddikjarat dħul tiegħu ma tat-taxxa għal numru ta' snin. Fost oħrajn imbagħad f'waħda mid-dikjarazzjonijiet tat-taxxa li kien daħħal Jason Azzopardi anqal dubji kbar wara li kien qal li ma qala xejn bil-professjoni legali anke jekk hu magħruf bħala avukat imqabbad. Din id-dikjarazzjoni bidilha wara u qal li qala xi solt jew tnejn meta ħadem ta' avukat.